Il-pandemija ħarbtet il-ħajjiet sa ħafna. Fil-bidu tagħha żammet li tfal milli jmorru l-iskola għal diversi xhur, filwaqt li s-sajf kien jirrikjedi li wieħed iżomm id-distanzi soċjali u jevita l-folol. Iżda dan ma waqqax lil Mattias, tifel ta' 9 snin, milli jaqbad pinna u jibda jikteb storja adattata għat-tfal bħalu flimkien ma' numru ta' illustrazzjonijiet li ħoloq stess. Fil-fatt, Mattias irnexxielu jdawwar dan iż-żmien xejn sabiħ fi żmien li taħ iċ-ċans li jagħmel dak li dejjem xtaq. Il-Covid, meta bdejt niktbu konna fil-lockdown u allura jiena ma stajtx imur l-iskola x'kont online, ma kont niltaqa' ma' ħadd lanqas in-nanniet u hekk. U allura ddeċidejt li nikteb ktieb u dawn il-karattri jagħmlu x'kienu ħafna nies oħra ma setawx u ma jistawx jagħmlu fil-Covid. Pereżempju jilagħbu bil-ballun, no masks. Il-ktieb bl-isem tal-kantina tas-sigreti jirrakkonta l-istorja ta' 3 tfal li ħoloq Mattias bl-immaġinazzjoni tiegħu u li jgħaddu minn avventura ġewwa kantina. Storja li lan tagħha li tipprova tnessi ftit li tfal mill-isfidi tal-pandemija. Mattias, Jacqueline, kelmitna dwar meta bina Alla li kien se jibda jikteb ktieb. Mattias minn meta kien żgħir kien iħobb ħafna l-kodba u minn dejjem kien iħobb hekk jikteb u jħarbex l-istejjel. Imbagħad is-sena li għaddiet meta konna fil-Covid fil-lockdown jiena li nikteb il-kodba wkoll għaliex inti tagħmel ma' għatlu qiegħda nikteb ktieb ma qed inkompli l-ktieb li kont bdejt. Għalli ma jien ukoll ħanibda storja issa għatlu ibda. U beda u kompla u spiċċa. Mattias sab li l-familja tiegħu warajh biex jagħtuh is-support bil-kitba li hija xi ħaġa li qiegħda fil-familja hekk kif Mattias ukoll tikteb il-kodba. Għalija huwa ta' sodisfazzjon li narah li hu kapaċi ikun gburi u konfidenti f'dak li hu kapaċi jagħmel. Mattias minn dejjem kien iħobb jikteb u jpinġi fil-fatt il-ktieb illustraħ ukoll l-istampi kollha li hemm ġo fih pinġihom hu. U jkun jista' jferraħ u jaqsam l-esperjenza tiegħu u t-talenti tiegħu ma' dawk ta' madwaru. Net News taqsa lil Mattias x'ixtieq isir la jikber. La nikber jiena irrid insir jew awtur jew inkella archaeologist li jisib il-bones ta' dinożawri. U ma jistax jonqos lanqas li Mattias tkompli tħeġġu biex jibqa' joħloq avventuri ġodda bil-pinna tiegħu. Ibqa' jikteb, ibqa' pinġi, ibqa' jemmel fik innifsek u għamel dak kollu li tħobb u li jagħmlek kuntent. Kristin Mamo għal Net News.